Iż-żieda fil-prezzijiet u l-għoli tal-ħajja huma għal darb'oħra l-ogħla prijoritajiet li l-Ewropej iridu li l-Parlament Ewropew jindirizza u din hija wkoll il-prijorità ewlenija għal Maltin kif konfermata mill-aħħar Eurobarometer li kien ippubblikat l-erba' filgħodu. Fil-fatt skont dan l-istħarriġ, 40% tal-Maltin jemmnu li l-għoli tal-ħajja għandha tiġi indirizzata b'urġenza. Wara din il-problema jiġu il-kwistjonijiet relatati mas saħħa pubblika, segwiti mill-ambjent, it-tibdil fil-klima u l-immigrazzjoni. L-Eurobarometer juri l-maġġoranza taċ-ċittadini Ewropej huma mħassba dwar il-kwistjonijiet tas-sigurtà bħal konflitti li għaddejjin, it-terrorizmu, it-tibdil fil-klima u l-attakki ċibernetiċi. 89% ta' dawk li wieġbu qalu li l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea għandhom ikunu aktar maqudin biex jaffaċċjaw din it-teddida globali. 86% iridu li l-Unjoni Ewropea ikollha vuċi aktar b'saħħitha u 73% iridu aktar riżorsi biex l-Unjoni Ewropea tindirizza t-teddid fuq livell internazzjonali. Fejn tidħol is-sigurtà, it-tħassib ewlieni tal-Maltin huwa dwar l-influss tal-ħaddiema barranin u l-attakki ċibernetiċi minn pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea. Skont l-istess tħarriġ, il-Maltin huma mħassba wkoll minħabba informazzjoni qarrieqa u fake news li jinxterat, il-kontenut fals permezz tal-AI, id-diskors tal-mibeda online u t-teddid tal-libertà tal-espressjoni. Intant f'Malta 71% taċ-ċittadini iqisu sħubija fl-Unjoni Ewropea bħala xi ħaġa tajba, żieda ta' 12% fuq l-istħarriġ preċedenti. Apparti minn hekk 81% iridu jaraw l-Unjoni Ewropea tieħu rwol akbar fil-ħarsien taċ-ċittadini mill-kriżijiet globali u r-riskji għas-sigurtà.